Bħalissa fl-Isptar Boffa qed isir taħriġ għal professjonisti li jkuraw pazjenti morda bil-kanċer. Fost oħrajn dan qed isir dwar trattamenti ġodda u l-aħħar żviluppi fil-qasam tagħhom. Fir-xawisa ta' ħaddiema qed jiġu malma kwalitajiet bħal kif għandek tmexxi grupp u kif jinżamm livell ta' kwalità. Fl-Isptar Boffa attwalment hemm 250 impjegat u sal-aħħar tas-sena se jiżdiedu 100 oħra li mbagħad imorru fiċ-ċentru ġdid. Mej karwana li tuħsib l-operat fih dan l-Isptar Boffa stqarret li l-iktar element li jibbenifikaw minnu l-pazjenti huwa l-ispirtu pozittiv tal-ħaddiema. Hija l-challenge għalina illi mmorru f'ċentru ġdid illi huwa state of the art attrezzat bl-aħħar equipment modern, però l-importanti għalina li din dal-ispirtu inġorru ħmana. Tkellimna dwar l-isfidi. Kultant tkun diffiċli illi tinqata emozjonalment minn dak li kunet jiġri. Tiġi għax ovvjament l-istaff jimpurtom mill-pazjent. Is-servizz li se jingħata fiċ-ċentru l-ġdid jinvolvi wkoll tim ta' psikologi, ħaddiema fil-qasam soċjali u occupational therapists. Pazjenti morda bil-kanċer se jibbenifikaw ukoll minn avvanzi teknoloġiċi. Fil-waqt li numru ta' apparat ser jinġar mill-Isptar Boffa, ammonti ieħor ser jinġib ġdid. Fil-fatt nistgħu ngħidu li hemm apparat illi fl-Ewropa ftit għatemm bħal għax tantu ġdid illi ġi żviluppat u ħareġ on the market milux. Staqsejna kif qed jirreaġixxu l-ħaddiema għal fatt li se jkunu qed jesperjenzaw bidla fl-operat tagħhom. Hawn ħafna enerġija u entużjażmu mill-istaff. L-istaff li hawn kollu parteċip u kellna feedback tajjeb ta' training li sar s'issa. U wans li jiġu l-istaff ġodda m'għandix dubju li dal-momentum kompli għaddej.